Iż-żagħżugħ Ġombo Ħaġar ta' 25 sena jitlef ħajtu f'inċident ta' traffiku li seħħ għal ħabta tal-4 ta' filgħodu qrib roundabout tal-Kappara. Inja xpor wax ta' tal-kuxjenza tiegħek biex jinixxilek poġġrazek fuq l-imħadda u torqod wara dak li għamilt. Provajtu tnejnku bija minn għalikom. Klara. Millum il-qoddim il-kundizzjoni ta' relazzjoni ħajnbidlu xi ftit. Għandek bżonn tħassar sieħ bija? Taġġil xmet, jien ma rridx nħassar is-saġġ. Allura ħdem hekk. Ne, nippruvaw nirranġaw l-affarijiet. Insomma, nittamu tal-inqas. Inti għasra ħalli fidi. Okej, għandek pjan jena, issa ngħid ir-rexi. Ara aħna rridu li Klara, it-tfajla ta' Bjorn, tara lil Bjorn jindi jesma' xi ħadd li hekk forsi jinnaf ta' nqu ftit jew hekk u nġelu għatejr. Ara inti qis li tkun hemm dakinhar. Xinku, jiena ili miftijem ta' U ejja tajrin ja ħasra ħankunu kollha flimkien qed ngħinu seħibna. Ħaq Karlos tiegħek. u għaj ma memx bżonni. Isma' din tumax ta' imma. Xiġifieri għax mhux il-qarabal naqbdu naqtaw kollox allura. Għax naf jien, li kiku ma konċint, kiku l-qarabala domana. Oj, di jaqtawa, Aw bro, għaddirek jew. Għomet, ħallini ta' hija ħrix barra nsib panċer żewġ roti. Jek tarmi għattart u l-findaq tibda. U ejja vera jew. Sa naddi għalik jien, u ejja magħna. U jasra xbajt ngħidlek qarabal. Jien irridu jħassar il-Bjorn, u. Mhux għal xi ħaġa ta'. Imma fiex jien beħseba tiġi Rachel, ma għax nieħu riskju għal xejn jien. Biżejjed m'iniex konvint mill-pjan tiegħek. Onestament ma nafx kemm se terġa' lura miegħi wara da kollu. Ja ħasra diġà għedlek, għati ċansu tara. Suppost għandha tiġġennen iktar warajk wara din. Il-qaħba u Rachel għadha ma ġietx ħa nagħmlu. U minn tant postijiet għaw Malta, hawnhekk kellna nispiċċaw minn Paċevil, hawnhekk fej għamilt l-intervju ma dak il-bejma ta' Simon Preka, meta daqli l-alarm tal-mobile u ma żilniex dak il-porċinell minħabba naqra alarm. Insomma, boyfriend, ma nafx x'inhu eżatt. Ma x'ġara Rejx. U li għax il-biraħ kellna xi ngħidu. Morna neħdu ġilat ta' Sliema u bdejt ngħidu kemm nixtieq li jagħtik tal-kasi u hekk. U f'nofs il-ġilat ta' ħestru għax qalina dejjem niffittaħ. U sa ma nix nitkellmu. Tibża xej, Rachel, nejnuk. Jina rridkom tmorru tkellmu dal-ġuvni, tikkonvinċuh li Rachel m'għandux xrida. Sa dan it-tant jien noħroġ magħha. Inġela tħobbni. U tirrealizza li jiena l-ġufri ta' ħajjita. Sempliċi le? Ma taħsibx li nkunu qed nirriskjaw jekk ħanamlu hekk. Nirriskjaw. Inti biex ent il-Bjorn iħassar / jirranġa mhux tirriskja kont? Ma tridx ta' fiżjed bija Klara. Mal-fejn ma nistax insib tfajla jenajt. Taf kemm ili nkellem nisa fuq Facebook. Anka page ta' actor/director għamilt biex forsi nabbi ma għal xejn. Xi tittajt bija dik? Tax kemm għandi likes. Kemm? 6. Jiena inti, Bjorn, Matthew u mu missieri. La trid tabbi. Għax ma tajċ lil nantek tagħmel Facebook u tagħmellek like, forsi tabbi lilha. Very funny. Waj, ma ġejb il-page tekter. Sissa mhux xena waħda kellek tikol il-karawett fuq dak hawn. X'jismu? Elvira. Ara qataħħax binu murorot. Ma tfakkarni ġej naqra nas. U min jaf missiera kull kafetterija. Dejjem jaqred dak. Għata qalbu minni ta'. About time. Bħal mandek ta' qalbek inti tajrin. Xiex? Dis-sibt fajla. Kiment Tannik, man. Ma jistax ikolli girlfriend jien, jew issa rid noqgħod nitlob il-permess tiegħek. U tistax tixtieq ikollok pen friend jew pen drive fażel int. Imma inti qed tiżbalja tajrin. Inti qed tifqawol ta' Facebook bil-post u ritratti. U hemmhekk qed tiżbalja. Parola di Jason. Laħwa ma nafx kif qed nara, Bjorn, qed jinkwetani. Imma u qed jitkellem waħdu. Le, mhux qed jitkellem waħdu kieku, ma qed jitkellem ma' ħabib immaġinarju qed jgħid ma nafx minnu jien. Isu tajrin mela jitkellem mal-girlfriend immaġinarja. Isma'wni dak kull mandu. Post breakup blues jgħidulu. Dak jaddilu dak. Hija vera, ma kemm ili nafu l-Bjorn jinqas qatt ma naf li rajtu daqshekk ħażin.
Alla ħares kull minna ħassar jagħmel bħalu. Naf. Ja, mmorru saħdeħ. Din tiegħek ħa. Ta' xejn annimal. U jekk għadu kondrija tal-familja tiegħi. X'tagħmel kieku tkun fis-sitwazzjoni tiegħi int? Sewa tgħid. Naf, għal-bidu jibsa. Nisni qed nix f'ħajjek comfort zone għax jismu xaħta jisek qed jgħidli biex tkun raġel għandek kollok fajla f'ħajtek. Ninsa li Klara ġifieri. Taħseb li kapaċi nagħmilha? Grazzi Steve. Qatt ma kelli xi ħadd jemmen fija daqshekk. Far. Bjorn. Bjorn, x'int tagħmel ha? Kellem Steve. X'inhu? Taħseb li Matthew u xiex? Defsa? X'inhu? Taħseb li hu tuba onjorant ukoll? Kont sa ngħidlek minnu tuba onjorant. Steve għallek hekk met. Kont sa ngħidlek minnu. Dix kienet? Sorry guys, satkom jewek. Din bħal speċi jekk self-talking. Tieni naffaċċja l-problema tiegħi aħjar. Allora biex tħossok aħjar hemm bżonn tajjar li tuba onjorant. Steve għajrek hekk met. Naf ma tix tkun sera x'inhom glod biex tinduna. Tatux kasi bħalissa, taħwid kbir għandi. Ara Bjorn, ismu minni. Ejja noħorġu naqrejja, ejja miegħi. M'għandix aptit. Jaħasra ma tistax toqgħod ġew Bjorn. Ej jimxi ħa noħorġu, ejja. Met, ngħidu l-Steve jiġi magħna wkoll. Met. Kamra ġej mill-musbiħ, id-dinja tara balun it-triq u xemx torqod fejn ma jidherx fux tajda oħra biex tikxef l-art mis-silx. Ċin terġa' lura fejn nismewit, nara pittura li kienet inbit u int kont fejn naraw flimkien nwara d-diqa rajna dinja mill-bidu Fix-xemx fix-xita bil-bart min-nida Fix-xemx fix-xita bil-bart min-nida X'taħseb minn dan? Nara, dawwar xemmek ta' Dan ħelu jew? Tabbi? Ejju, dan għabbi bi għara zommu li dan ta' għabbi bi. Ara bena! X'għandna koġi? Ara Bjorn, kif aħna? Kollox sew? Mhux ħażin sajm ġejna naqra sawna aħna. Jien għadni kif la state minn meeting u ġej dawra hawnhekk sal-belt. Tajjeb, isma' ejja ħallaqak. Dawn asħabi li nkun magħhom. Alright, koġin ta' Bjorn. Alright. Simon. Tajrin. Simon, pjaċi.
Tafu lil xulxin? Speċi. Tajjeb, diġa kessirna s-silġ hawnhekk. Isma' Sajm, ejja ma neħdu flex birra. Ija mela le. Tlaqna kuġin. Jiġifieri inti kull jum pre. Iva, u le, ma neġiġ minn San George Preka. U le ma dditlix minn moħħi. Ejja ma niddevjawx mis-suċċess bi. Jiġifieri f'nofs interview daqlek l-alarm. Ifimni, ma kienieċ eżattament l-alarm, jien mill-ewwel qisu rajtu ma daqlix, Matthew għal-ġob. No offense, None taken. Kont ngħidlek Matthew jien biex titfi l-alarm. Issa traskuraġni fiex ġabetek, tilfitlek ġob. Ifimni, jien Matthew mill-ewwel rajtu li ma kienx tajja pax-xogħol ta' u mbagħad kien hemm il-biċċa xogħol tal-mobile u l-fatt li rajtu jikkustinja ma tajrin kontrija. Ma kienx ċenitu, Imma naftit ħbibti fiex ġabetna t-teknoloġija ta' jien bir-rispett kollu, però ħaġa bħal din arroganza u traskuraġni interpretaħħa biex ma titfix il-mobile f'nofs interview, Marja Santa. Hemm ċans nitkellmu fuq xi ħaġa oħra please mhux fuq il-mobile. Vera ta', ejja ndawru l-argument ta'. Fair enough. Nieħdu selfie. Waqalas. Inti titkellem fuq las, like 99.9% minn ħajtek dejjem riet u 0.1% l-oħra stone yard. Issa din mhux oħra tas-selfies jew. Irridu bil-fors natu rendi konċ qegħdin nagħmlu. Jekk qegħdin nieklu, jekk qegħdin ix-xogħol, jekk qegħdin nħasslu. Jekk qegħdin interview. Jiena ma ħadx selfies waqt l-interview ta'. Imma nsejtit fil-mobile. Il-mobile silent kien, rajt l-alarm waħdu da. Imma nsejtit fih, traskuraġni. Ġejt maħkum mit-teknoloġija. Diversi studji jgħidu. Għal-aħba mobile. Eżatt, hekk jgħidu. Kif kont taf dan? Jaqwa l-istudju ta' Scott Titsworth, tirreferi? Vera wet, t-titsa. Semmux aktar il-aħba mobile, ok? Please? Iva ħalli nispjega l-istudji tiegħi. Le! U ejja! Isma' minni għajna il-bur argument ta'. All right. Allura Simon, kif inti għaddej biżi bħalissa xejn? Ija ta' mixjien ta' bħalissa. Nara biex għalik dritt mus għandhom ħafna minn hawn irrid neqpa' sejjer nirrekordja programm ieħor. Però jkolli ngħid li bħala production house mixjien tajjeb ta' dedikazzjoni u disciplina tasal. Importanti. Mela might as well kompletajt fuq l-istudji bjor. I'm glad you asked. Bażikament l-istudju ta' ċellulari jgħidu illi ġifieri 10% tan-nies maħkum in-teknoloġija. U jekk nara li l-ġej, il-ġew sajmin ġej, dal-oħra knibdew Lil-da serpent batto qarabal, Kunaf, li jiġri xiġri l-grupp mejħa jibqa' fint? Iva ta' issa program ta' da live ara ħanamluħ. Ħajkun fuq argument jaħraq, Simon Preka l-floor manager tagħna insomma. Iva mela. Hemmhekk ta' kollox li tagħmilha ta' qatt ma timmoffa ħanajdlek. Aranzi ħajkolli nħallikom ara. Għax għad irid immur nlessi l-aħħar preparamenti tal-programm ara. Nixxi xi ħaġa x'nixrob u neqpa' sejjer. U jiena l-miegħek mela ta' issa mmorru nixtru minn għandha ta' wara. Kompli kuġin, inkunu se nagħmlu xi ħaġa nirbatlek jien. Vera ta' issa bdan ta' famana. Anzi, grazzi. Pjaċir nieħu. Tlaqna? Tlaqna. Għallejta kuġin. Min jaħseb li huwa da? Ħejqgħod isemmi l-interview. Ma jafx biżejjed li waqgħet għandek fl-interview qudiemu jiena ara vera maħtax bin, U jekk minn għalih ħajibda jintef' magħna da sejjer żbaljat għax jien ma nħossniex komdu fil-preżenza tiegħu. Ma l-inna forsi ma jdejjaqni xux fija ħażin. Mhux hekk xi ħadd hekk trid inti joqgħod itek l-attenzjoni. U x'għandux jaqsam balalu. M'għandux jaqsam. Ma laj taqbad titmasħana lih inti. Simon, żomni miegħek. ħaddanni Simon, ikkarezzani Simon, żomni u waqsam li triq u waqgħod miegħi. Simon, kawel.
Intu rajt jien. Ħallejtkom jien. Ciao Sajm, nintaqaw. Però niprofa nqabbadulek ta' forsi għandkom l-istess tendenzi. U murad fissa fuq Carlos Farrugia l-għandek inta xintalek tajjeb. Dak għannek li għandu ma tajolix il-ġob lili. U inti tippretendi li niġi għaw nħosni komdu miegħu mbagħad. Isma' mhux li tħossok komdu biss ta' ma li tixtieq, Mhux hekk, asli ma jidherx bullshitteru. Mhux hekk, issa jien spiċċaj b'xejn u qed nerġa' nfittex ġob. Imnalla għandi xi ħaġa nfadla jien, imma mpattijielu issa tara. U għaja xi titpattilu. Mhux programm live għalli għandu. Ma lajna millu panċerta jien taf żewġ roti u ma jmur xejn. U jaqannek bħalma waqajt għannek jien quddiemu. U għaja taħħa naqa. Int panċer f'żewġ rotijiet? Met. Da tix kasib bħalissa. Jien milux ġalijek. Kont se nara film ma' sħabi, u ma konċ mort u ġejt ma'kom. Met, ta' iglix! Xiex. Żewġ affarijiet nistaqsik. 1. Int bis-serjetà? 2. Int bil-qaħba serjetà? Darboħraj li ju kont nġiblek tixrob. Lili qed isaqsi Jason. Jiġifieri l-Simon kont lest li tfottilu programm live. Ara fiex kellha twaslek lejra ġifieri ta'? Ma kont ħanamel xejn, okej? Nitkellmu biss konna din. U żgur, imma li wasalt tagħmel panċerux. Nisma tistgħu tgħidu li x'inhu jiġri hemm. Taħħa naqra Jason, issa nispjegawlek. Ittellifx il-fil. Sorry. Sempliċement dakinhar ma stajtx niġi, iddejjaqt ġifieri. Hekk tagħmel inti għax tiddejjaq, tittarax tagħmel biex tieħu dak li trid akkos li salab il-ħadd ieħor. Issa tistgħu tgħidu li x'inhu jiġri. Il-biberija tagħna d-deġenerat, Matthew. Tal-inqas hekk inħossajn id-deġenerat. Intom tħossukom bħali? Id-deġenerat mawx. Hashtag id-deġenerat. Missa jgħidu li daqsxejn x'inhu jiġri. Iva, ħanfhem konfti. Ejja, fl-aħħar. Kif kellek il-gazz tagħmel xarġa bħal din lil sieħbek biex tieħu dak li trid? Minn dejjem kont ninnotak tajjin li trid tipprova tieħu l-kontroll ta' kollox, ma kont ngħidu li qed nimmaġina. Imissa aktar ikkonfermajt. Les Bjorn. Thank you. Femni Matthew. Dak ma jistax iddaħħalha f'moħħu. Li ma jistax jieħu post il-qarabal. Jien ma rrid nieħu post ħadd, right? Minn dejjem kellek il-lanżita li Ahmed. Isma', tistgħu tispjegaw li għalfejn tidu ddefsu l-qarabal f'kull diskussjoni li jkollna? Anka meta kien għadu ħaj, kulħadd isu d-del tiegħu. Mela dik il-problema tiegħek inti, li maħniex jisna d-del tiegħek. Għalhekk provajt iġġelni nħassar minn ma' Klara? Jien ma provajtx inġelek tħassar, right? Jiena provajt ngħinek bħalma rid inti wara kollox. Żgur Matthew. Provajt bellaħħi li Klara qabel tinħassat iktar għan indijas ma' tfajl oħra u aktar tinġibet lejja. U jien hemmentek iċ-ċuċ. Immiżda issa għandu ngħidx inti. Lil Tajri ma ħmiltux taraħ jirranġa ma' Rachel. Bħal ma ħmilx lil Simon taraħ jintegra magħna. Għax aħna maħniex id-del tiegħek hux. Well, guess what? Jekk aħna konna jisna d-del tal-qarabal, sinjali għax ħabib ta' veru kien. Anqas qatt ma minna dawn l-affarijiet li xulxin qabel. Taf x'naf jien? Kieku dakinhar tajtu lift il-qarabal, kieku hija hawnhekk qed titik lezzjoni kif tkun ħabib. Ħabib. Ma mhix torti għaj, okej? Għadni ma nafx x'inhu jiġri, imma nħoss li għandi nimxi magħhom. Taħħana Johnny, taħħana. Dem l-istess.
Kolla. Kolla dawartom kontri ja sħabi. Kolli sob id-del tijak. U li frikin ma jkellimni ħadd. Ħadd ma jaħmilni lili. Issa jiex għamilt ħażin għajt. Xmen daw kolla ċuċati ta' moħħok, jitqox tinkwieta jgħazza. Dan inkwit ma jagħmellek sew ta' daħ merit ta' moħħok mennu, ejja. Ġejb ħadd ma jaħmlek u ejja mennu. Forsi qed ninkwita żejja ta' xejn. Mela x'in tagħmel, qed tinkwita isma' njer isma'. Sħabek, definitely sabu kolla kontrik u ħadd ma jaħmlek minnu, ma b'daqsek, minn ġara b'daqsek. Għax pot mux tiraġ dak il-juni braw għandek, jaq. Biljoni braw u xorta mikul blejra lija sibi. Intera lija. Iblaħ! Madonna kem xrobt? Kem xrobt? Men, wassan id-darax ma naflax nsuq. Tejn mux jek, tejn mux ħanġi waslek issa, samur wahdek jek trid. U jemmen ma naflax nsuq vera. Bis-serjetà, taħseb li ħatoqgħod tiġi hawn taqlali u tajarni. U bad tippretendi li ħanġi waslek id-dar? Rani sejjer, issa jek titmur waħdek wara x'ħadd tagħmel.